Qed nirċievi messaġġi tħall u differenti Qed nfittex li nara dawl nibċar għalmenti Nixtieqni nifhem ferm aħjar Fejn huma l-valuri jew forsi dawn spiċċaw Kulħadd qisu sab ideal intelliġenti Kulħadd lest jagħti ċerti dwar joskur għalmenti Kollox jgħod isu xejn mhux xejn Fejn huma l-valuri ma nemmiex li dan spiċċaw Xtiel li nisma x'għandek tgħidli Very cool.